Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta dokument ta' qabel il-budget, dokument li fih ġabar dak li kienet jgħid fl-aħħar xhur dwar diversi setturi, bħal fl-enerġija, fejn filwaqt li m'għamilx proposta waħda għas-settur reġa' prova jitfa' dubju dwar il-ħtieġa ta' power station ġdida li taħdem b'enerġija nadifa. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista li kienu kontra ir-roħs ta' 25% li ddaħħal il-Gvern reġgħu rrepetew li issa l-kontijiet għandhom jorħsu iktar. Mitrub jgħid kif proposta bħal din tista' tkun iffinanzjata, De Marco ma kienx kapaċi jwieġeb. Firri allura jiena naħseb il-mistoqsija mhix bażata fuq kwistjoni ta' workings, mija naħseb il-mistoqsija hija bażata fuq loġika. Mistoqsija jekk ikun fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista jraħħass il-kontijiet, De Marco qal li ma jistax jgħid. Aħna ma ninxqli fil-Gvern. Għadna sentej u nofs il-bot minn l-elezzjoni ġenerali. Waħda mir-raġunijiet li l-Partit Nazzjonalista jidher li mill-ġdid irid politika fejn il-kontijiet jilagħbu mal-prezz taż-żejt. Maħniex se nagħmlu weda elettorali għal sentejn u nofs oħra meta laqqas ma nafu se jkun il-prezz taż-żejt, is-sena d-dieħla ħaseb wara sentejn u nofs oħra. B'reazzjoni għal dan il-Gvern fakkar kif kien hu li raħħas il-kontijiet u saħaq li jidher biċ-ċar li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma jridx sistema ta' flessibilità u serħan il-moħħ. Il-Gvern qal li ma jaqbilx li tiddaħħal din l-inċertezza u jrid sistema li biha l-familji igawdu minn kontijiet irħas fit-tul. Il-Gvern innota li Simon Busuttil mhux qed jgħid minn fejn se jħallas id-dejn li Gvern Nazzjonalista ħalla jinġema' fuq l-Enemalta. Kien innotat ukoll kif l-Oppożizzjoni trid li tiżdied il-bolla għal min iħaddem u l-ħaddiema bil-pensjoni tat-tieni pilastru. Fl-istess ħin il-Partit Nazzjonalista ippropona affarijiet li diġà jeżistu fosthom eżenzjoni mill-VAT lis self-employed u għajnuna lil familji ta' studenti fi skejjel tal-Knisja u indipendenti li jibgħatu lil uliedhom bit-trasport organizzat. Fi ftit kliem il-Gvern iddeskriva d-dokument bħala wieħed li fih żbalji ovvji, fatwali u ta' interpretazzjoni. Dan fl-istess ħin li huwa negattiv.